Nselmilkom, jien Lorjana Brinkat, nagħtikom merħba l-ġimgħa ta' Kamra Sportiva. Il-programm li jżommkom aġġornati fuq il-programmi kollha li dan in-netwerk ser joffrilkom matul din il-ġimgħa. Din il-ġimgħa sejrin naraw xi programmi li se jkollna bejn it-18 u l-24 ta' Wissu li ġej. Għada bil-lejl, għal-ħabta tal-11:15 l-editur Antonello Abela jidħol biex jagħtina r-reazzjoni tiegħu għall-ewwel logħba li n-Nerazzurri ta' Simone Inzaghi ser jilagħbu fil-kampjonat kontra Monza. Nhar il-Ħadd filgħaxija fit-8:30 ikollna l-ewwel minn 3 programmi mis-sensiela Mix Zone li ser ikollna din il-ġimgħa. F'dan il-programm, Kopajt Chris ser janalizza l-konfront bejn Liverpool FC u Bournemouth filwaqt li Jean Fenech ser jirreaġixxi għall-logħba tal-ġimgħa li ser ikollna fil-Premier League Ingliż fit-tmiem il-ġimgħa li ġej, dik bejn Tottenham Hotspur u Manchester United. Tnejn fit-8:30 imbagħad, Mix Zone jirritorna bir-reazzjoni ta' żewġ logħbiet mis-Serje A. L-ewwel naraw lil Mark Xkembri li ser ikun qed ikellimna fuq l-isfida li l-Juventus ser ikunu lagħbu l-ġurnata ta' qabel għand l-Udinese. Imbagħad ser naraw id-debutt ta' Karl Parnis fuq l-istazzjonijiet tagħna. Matul l-intervent tiegħu Karl ser ikun qed ikellimna fuq il-konfront bejn Roma u Salernitana. It-tlieta fl-istess ħin imbagħad ikollna l-aħħar programm is-sensiela Mix Zone għal din il-ġimgħa. F'dan il-programm ikollna r-reazzjonijiet tal-logħbiet li jkunu ntlabu tnejn filgħaxija. Crystal Palace kontra Arsenal flimkien ma' Kurt Kembri u Bologna versus Milan ma' Clayton iċ-ċomba Żammit. Finalment, nhar il-ħamis fit-8:30 ikollna programm ieħor mis-sensiela Botta u Risposta fejn fih l-editur Antonello Abela, Roberto De Brincat u l-kumplament tal-panel li ser ikollhom ser ikunu qed jiddiskutu l-Easybet Kampjonat Nazzjonali Amatorjali li ser jibda f'nofs Settembru. Infakkarkom biex titlu fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna fuq il-YouTube, il-Kamra Sportiva, fejn hemmhekk ser issibu l-videos kollha li joħorġu minn ħin għal ieħor fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Sakemm nerġgħu niltaqgħu bħalhom ġimgħa għal programm ieħor ta' din is-sensiela jiena Lorjana Brinkat ma fadalli xejn xi nżid ħlif nirringrazzjakom talli segwejtu dan il-programm u nsellmilkom.